U wasal iż-żmien issa biex f'dan il-programm nifhmu daqsxejn kif jaħdmu dawn il-pannelli tax-xemx kif jirnexxihom jaqbdu l-enerġija tax-xemx u jtuna dik l-enerġija rinnovabbli kif nafu għallum. Is-sistema tal-pannelli hija magħmula minn struttura tal-ħadid li trid tkun tiflaħ għall-elementi. Fuq din l-istruttura jitwaħħlu il-pannelli fotovoltaiċi. Issa pannelli jeżistu tliet tipi li huma monokristallin, polikristallin u thin film. Id-differenza bejn il-monokristallin u l-polikristallin hi fl-effiċjenza u l-prezz. Fejn il-monokristallin hi ogħla bħala prezz iżda bil-maqlub tal-polikristallin hija effiċjenti ħafna aktar. Min-naħa l-oħra it-thin film hi lanqas waħda effiċjenti, però hi faċli biex tinġar għaliex hija ħafifa u flessibbli, anke bħala estetika hi l-aktar waħda flessibbli. Bħala sistema imbagħad taħdem billi x-xemx bil-qawwa kollha tagħha tiżreġ fuq il-pannelli li huma magħmulin apposta sabiex jassorbu l-enerġija solari. Dawn il-pannelli fotovoltaiċi jikkonvertu l-enerġija tax-xemx f'kurrent tal-elettriku DC. L-elettriku jgħaddi minn inverter li jaqleb l-enerġija minn DC għal AC sabiex tuża dak li hemm bżonn biex tħaddem id-dar. U iżejjed imur jew fil-batteriji jekk is-sistema għandha jew fil-grid nazzjonali.